Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kien hemm raġel qani li kellu amministratur u lil dan xlewh lil sidu li kienu qegħdin iberbqulu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu qallu: Dan x'inhu li qed nisma' fuqek? Agħtini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu bejn ruħu qal: Issa sejjer nagħmilha darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni. Immur nażaq ma niflaħx. Nittallab nistħi. Naf x'nagħmel ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni insib il-ħaddieħor li jilqani għandu. U wieħed bagħat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħti lil sidi? Staqsa l-ewwel wieħed. Midbar mill-żejt, wieġbu dak. Qallu l-amministratur: Oħroġ il-kart tiegħek u oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Il-ieħor staqsih: U int kemm għandek tagħti? Miċkora qamħ, wieġbu. Qallu: Oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sid faħru dak l-amministratur ħażin tal-li ħadem brasu. Għaliex ulied din id-dinja jimxu bil-aqal aktar minn urid id-dawl ma' minnu tal-qata tagħhom. U jiena ngħidilkom: għamlu għalikom infuskom ħbieb taqlih il-ħżunija biex meta jonqoskom jilqawkom fl-rejjex ta' dejjem. Minnu fidil ħaġa tas-sew żgħira u fidil ukoll fil-ħafna. Minnu diżonest f'ħaġa tas-sew żgħira u diżonest ukoll fil-ħafna. Jekk mela ma wrejtux ruħkom fidili fil-qlih il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru? U jekk ma wrejtux ruħkom fidili f'dak li hu ta' ħaddieħor, min se jagħtikom dak li hu tagħkom? Ibda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien, għax jew ikun jobgħod il-wieħed minnhom u jħobb il-ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jismel il-ieħor. Ma tistgħux taqdu lil Alla u lil flus. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lila Kristu. F'dan l-Evanġelju eżisti jekk tliet affarijiet li xtaqt nifqu fuqhom hekk nħalluhom jispiraw il-mixja tagħna bħala nsara. L-ewwel waħda l-fatt li Ġesu ifaħħar lil dan il-qaddej amministratur li jagħmel biberiji b'diżonestà. U Ġesu bifaħru fil-parabola dejjem għaliex qiegħed juża moħħu biex jilħaqlu. U Ġesu jgħidilna li ulied id-dlam f'din id-dinja jużaw moħħhom u xi drabi ulied id-dawl ma jużawx il-moħħ tagħhom. U din il-kelma kemm għandna bżonna nirriflettu fuq aħna bħala nsara. Ġesu ċertament mhux qed ifaħħar id-diżonestà, imma jfaħħar li aħna nużaw il-moħħ tagħna. Il-moħħ tagħna eżisti li nkunu cunning bl-Ingliż, jiġifieri moħħna jilqilna, hija rigal minn Alla. Il-moħħ tagħna huwa rigal li aħna rridu inħadmuh. Mo speċjali fid-dinja tal-lum eżisti, nagħtikom ftit eżempji kif ulied id-dlam xi drabi jużaw moħħhom ħafna aktar minn ulied id-dawl. Meta fil-verità ulied id-dawl għandhom jużaw moħħhom għal kawża ta' Alla li ulied id-dlam jużaw moħħhom għal ħażen, għad-dnub. Mentre ulied id-dawl biex jagħmlu it-tajjeb, il-ġid, jevanġelizzaw ma jużawx il-moħħ tagħhom biżejjed xi drabi. Nagħti ftit eżempji. L-industrija tal-pornografija hija waħda mill-ikbar jekk mhux l-ikbar industrija li teżisti fid-dinja llum. U minn hemm warajha juża moħħu b'mod tajjeb, kif iħaddem il-finanzi, kif iħaddem ir-reklamar, kif iħaddem il-persuni, kif juża r-riżorsi tiegħu li għandu għad-dnub u jużhom b'mod tajjeb, b'mod attrajenti, b'mod illi jiġbed, b'mod li waqqa l-kurżità. Eżisti. Aħna min-naħa l-oħra nużaw moħħna b'mod daqshekk kreattiv biex ngħidlek fl-affarijiet tal-Vanġelu, fl-affarijiet tas-saltna tal-Alla. Jiġifieri qed nitkellem ħafna fuq il-livell uman għax Ġesu fuq dan livell qed ikellimna. Jiġifieri aħna nużaw moħħna biex il-Vanġelu biex ngħidu hekk inpoġġuh f'qafas u f'kuntest kreattiv sabiħ meta niġu biex nevanġelizzaw.
xi ħaġa li hija attrajenti, xi drabi jeżisti jridu nagħmlu realtà li nsibu ruħna f'ċirkustanzi fejn ċerti affarijiet li jmissu mal-ħajja tal-Knisja, mal-ħajja tal-parroċċja, naraw li ma nħadmux moħħna kif nagħmlu preżentazzjoni tal-laqa, kif inkunu qegħdin nevanġelizzaw, il-kant kif isir, fiex ninvestu l-flus tagħna biex ikonna sound tajjeb, biex ikonna prodott tajjeb ta' dak li aħna qegħdin nagħmlu. Ma nużawx moħħna biżejjed. Eżisti, kif nużaw ir-riżorsi li għandna fil-komunità, fil-parroċċja, eċetera. Mentri min jagħmel l-affarijiet għadnub, juża moħħu tajjeb ħafna. U aħna dan ma nagħmluhx. Aħna hekk xi drabi kollox bil-laqx fl-affarijiet ta' Kristu, tal-Knisja u tal-evanġelizzazzjoni, kollox jekk għandna l-ħin, kollox jekk jifdal minn proġetti affarijiet oħrajn, imma min uriet id-dlam juża moħħu tajjeb. Ma jgħidx jekk hemm iċ-ċans jekk hemm il-ħin, le jagħmel iċ-ċans jagħmel il-ħin. Kemm għandna eżistijej għaliex nitalmu minn għandu juża moħħu għal-ħażin. Ħaġa oħra pereżempju nistgħu nitalmu fis-sens anke tal-parabola. Hija min irid ixandar aħbarijiet ħżiena. Min irid ixandar il-gideb, min irid ixandar valuri illi huma kontra Alla. Araw pereżempju x'propaganda sħaħ persuni għamlu favur abort, favur divorzju, favur eutanasja, favur affarijiet li morru kontra liġi ta' Alla, kontra dak li Alla jrid minna. Kemm jorganizzaw ruħu b'mod tajjeb, kemm l-argument jippreżentaw b'mod konvinċenti, kemm il-video li tara, il-klip li tara, il-persuni kif jitkellmu, jużaw moħħhom tajjeb biex jippruvaw jikkonvinċuk minn ħaġa li fl-aħħar mill-aħħar ħażina. Imbagħad niġu aħna eżisti u nistaqsu l-nafusna kemm aħna nużaw moħħna bl-istess mod meta biex inxandru l-persuna ta' Ġesu, il-Vanġelu, il-valuri li huma verament umani, li huma verament insara. Naraw li jeżisti li ma nużawx moħħna daqshekk, no? Kollox tal-laqx, kollox second class, kollox fej ħabat fej laqat. Din jeżisti xanfira l-mulej Ġesu qiegħed jagħmlilna l-kol kemm aħna. Ejjew il-kol kemm aħna nużaw moħħna tajjeb meta niġu biex nevanġelizzaw. It-tieni ħaġa li Ġesu qed jgħidilna hija il-fedeltà f'affarijiet żgħar. Jekk iridu l-mulejja f'dana fiktar affarijiet fis-saltna tiegħu. Irridu diġà nkunu fidili fis-sens ta' fedeltà fl-affarijiet li diġà għandna, li diġà f'danna. Jekk inti fidil għal fil-ftit se tkun fidil ftit fil-ħafna. Imma jekk m'intix ħadd tkun fidil fil-ftit, kif tista' tkun fidil fil-ħafna? Fis-saltna tal-eżistijaj, l-affarijiet jigru b'fedeltà mhux bi promotions. U din hija ħafna importanti. Jekk inti tixtieq li taqdi l-mulej iktar, aqdih fil-ftit li għandek. U fil-ftit li għandek, aqdih tajjeb. Jekk inti lider ta' grupp żgħir ta' xi minn nies, kun fidil li dawk l-10 persuni li għandek. U l-mulej kabbar dak il-grupp, l-mulej kabbar il-missjoni. Mhux biex inti tħossok li qed tikber fil-missjoni tiegħek, etc. Imma għaliex Alla jista' jafdak, allura ikun jista' jafdalek aktar persuni. Alla jrid ikabbarna fil-fedeltà biex ikun jista' jafdanna aktar persuni fidejna. Alla jrid jafdak b'ministeru imma jkabbar il-ministeru daqskemm inti fidil f'dak li diġà qiegħed tagħmel. U t-tielet ħaġa sistijaj Ġesu jagħmilha ċara x'qed nifhmu fuqha li aħna ma nistgħux naqdu sowt sidien, b'mod partikolari ma nistgħux naqdu l-Alla u l-flus. Irridu nagħmlu għażla. Ġesu jpoġġina eżistijaj biex naqtaw fil-laħam il-ħaj f'din il-kelma tal-Alla. Meta Ġesu jgħid ma jistgħux naqdu l-Alla l-flus, il-flus qed jgħid l-ewwel ħaġa flus, il-mammona Alla flus. Eżistijaj il-flus huma waħed mill-Alla ta' żminijietna. Ġifieri bil-flus aħna bil-Malti ngħidu tagħmel triq fil-baħar. Għaliex? Interessanti li fil-Bibja jgħidilna li Alla jagħmel triq fil-baħar. Għax il-flus nagħmluhom Alla. Bil-flus huma sinjal ta' poter, bil-flus inserħu moħħna, bil-flus naħsbu li missejna s-sema, bil-flus nistgħu nagħmlu kollox. Allura l-fiduċja tagħna ma tibqax aktar falla imma tibqa' fil-flus, fil-finanzi tagħna. U Ġesu llum qed ikellimna b'mod ċar. Ma tistgħux taqdu l-Alla l-flus. Jekk il-flus huma s-sigurtà tiegħek, jekk il-flus huma Alla tiegħek, jekk inti l-sir ta' flus, tinqata' minnha. Il-flus tista' spoġġi x-xogħol, il-poter, il-karriera, dak kollu eżistijej li aħna nagħmlu Alla fil-ħajja tagħna. Dak kollu li tina sigurtà u
u dak li mhux Alla li jagħtina s-sigurtà eżisti. Ejjew nħedu din il-kelma b'mod radikali llum il-ġurnata. Ġesu jrid imiss fil-ħam il-ħaj għax jaf li hu biss jista' jkun l-imħabba vera tal-ħajja tagħna. Il-finanzi, il-poter ikabbar ir-reba, id-dnub ta' qalbek. Imma meta tura l-Alla ikabbar l-imħabba tiegħu fik u l-imħabba tiegħek għall-oħrajn. Jalla eżistijaj, aħna llum verament nikbru fl-nħadmu moħħna fil-fedeltà li l-affarijiet li ġiġanmu li jafdanna biex jafdanna baktar u li verament inqaċtu l-barra l-idoli mill-ħajja tagħna u npoġġu l-Ġesu biex mill-ġdid ikun is-sit u s-salvatur ta' ħajjitna.